L-24 vittma tal-Coronavirus f'pajjiżna u anzjan ta' 86 sena. Dan tħabbar it-tlieta fil-għaxija mill-Ministeru tas-Saħħa li spjega kif l-anzjan irriżulta pożittiv għall-virus fit-8 ta' Settembru u ddaħħal l-isptar Mater Dei il-ħamis li għadda u tilef il-ġlieda kontra l-mewt matul il-jum ta' tlieta. Bekk l-anzjan u d-disa vittma fl-aħħar 9 ijiem hekk kif din il-5 ġurnata konsekuttiva li fiha rriżultaw imwiet kawża tal-COVID-19. Dan fl-istess jum li fl-aħħar 24 siegħa rriżultaw 38 każ pożittiv ġdid. Iċifri mħabbra mill-Ministeru fuq Facebook urew ukoll li fiqu 34 persuna oħra biex bekk l-ammont ta' każi attivi żdied bi 3 oħrajn għal 753, inkluż 75 immigranti regolari. Dan kif Net News jibqa' l-uniku li qed jinkludi lill-immigranti fiċ-ċifri mħabbra wara li dawn ma baqgħux jingħaddu ma' ċifri uffiċjali wara pressjoni mill-Prim Ministru Robert Abela. Sa dan it-tant il-Ministeru tas-Saħħa spjega wkoll li 15 mill-każi li tħabbru f'jum l-Indipendenza kienu ta' persuni li ġew infettati fid-dar tal-anzjani tal-Fgura. Il-Ministeru qal ukoll li kien hemm 3 każi oħrajn ta' persuni li rriżultaw pożittivi mill-industrija tad-divertiment, għalkemm ma natawx dettalji jekk kinux każi minn ristoranti jew barijiet jew xi tip ta' divertiment ieħor. Quddiem dawn iċ-ċifri inkwetanti l-ħadd li għadda l-Prim Ministru kellu jagħmel U-turn biex issa qed jgħid li din is-sitwazzjoni se ddum tkarkar ix-xhur. ħana rġa' niġi għat-tieni mewġa mhux kwistjoni ta' tieni mewġa. Din hija nista' nsejħulha mewġa waħda li daqqa tkun qawwija u daqqa tinżel fis-saħħa tagħha. Imma hija realtà din hija s-sitwazzjoni li jien nantiċipa li se jkollna fix-xhur jekk mhux fis-snin li ġejjin. U l-każi dejjem jiżdiedu ta' coronavirus jum wara ieħor jikkonfermaw li l-famuż R factor marbut mal-pandemija f'pajjiżna wkoll qed jibqa' jikber.